Frar fawwar jimla l-bjar. Hekk jgħid il-Malti u l-idjoma tapplika wkoll għall-industrija tat-turiżmu li komplet tikseb iktar riżultati pożittivi. Dan hekk kif ix-xahar ta' frar ta' dis-sena irreġistra żieda fl-ammont ta' turisti li żaru pajjiżna, l-ammont tal-jeli li qattaw u anke n-nefqa tagħhom. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li 122,433 persuna żaru pajjiżna fix-xahar ta' frar. Numru li jfisser żieda ta' 17.8% meta mqabbel mal-istess xahar tal-2017. Iktar minn 103,000 minnhom ġew Malta l-vaganza, filwaqt li kważi 11,000 oħra żaru pajjiżna ħabba negozju. L-jeli li qattaw fil-Gżejjer Maltin żdiedu bi 11.2% u ammontaw għal total ta' 748,110 tiljeli. L-ikbar ammont ta' dawn l-jeli, jiġifieri 65%, kienu fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. Fejn tidħol in-nefqa totali, din ammontata għal 73 miljun euro li tfisser żieda ta' 4.7% meta mqabbla ma' dik ta' frar tal-2017. L-ikbar ammont ta' turisti li ġew Malta kellhom bejn 25 u 44 sena, segwiti minn dawk li kellhom bejn 45 u 64 sena. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika wkoll ċifri tal-ewwel xahrejn ta' dis-sena fejn l-ammont totali ta' turisti li żaruna kien 247,203. Dan ifisser żieda ta' 18.9% meta mqabbel mal-ewwel xahrejn tas-sena l-oħra. L-jeli li dawn it-turisti qattaw f'pajjiżna żdiedu bi 13.2% għal 1,600,000 lejl. Kien hemm anke żieda fl-ispiża totali, kif din laħqet il-155,500,000 euro. Żieda ta' 10.5% fuq l-ewwel xahrejn tal-2017.